Tilabuha wara mikli tajjefek. Għattikom, l-atmosfera ta' tiċa tikonna, waqt tiċteka. Mela. Kem darrejtni ħażin biex indarrej naħtieġ li nkun dejk. Kem kien jiswili li qatt ftit attent ent li l-maġiri għajn ta' ferħ nħossok qribi kull ħin nitkellem waħdi undur f'nofs tal-lejl jekk mhux imħabba li għandi għalik għada x-xemx mhux tila tur is-sebħ fejn tħobb il-qalb jimxi riġlejja għax lilek nara biss b'għajnejja kun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi tgħix bl-imħabba lejk. Bizzejiet Ryan. Thank you. Bravo! Signori Mike Spiteri! Kem toġobli! Memorji.